Żewġ aħwa Libjani li jinsabu mingħajr impjieg inżammu taħt arrest wara li tresqu l-qorti akkużati li b'mod volontarju waslu għal qtil ta' Libjan ieħor fil-lejl ta' bejn il-25 u 26 ta' Novembru. Siraj Shalgum ta' 36 sena u Hussam Saleh Belgazam Shalgum ta' 31 aħwa Libjani residenti Birkirkara tresqu l-qorti akkużati li ġimgħa ilu f'Birkirkara ikkaġunaw il-mewt ta' Fuzi Farj Etwajx u ma ġew akkużati wkoll li erdu jew bidlu l-evidenza fuq il-post tar-rejat u li nstabu fil-possess ta' arma bil-ponta mingħajr il-liċenzja jew permess tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni qalet li fis-26 ta' Novembru il-Pulizija ġiet informata li persuna kien waqgħet taraġġ, però meta l-Pulizija marret fuq il-post innutat li l-vittma kienet qalet daqqiet ta' sikkina. Il-vittma, Fuzi Farj Etwajx, ittieħed l-isptar għal-kura imma kien kollu ta' xejn. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Roderick Spiteri u James Grech spjegat li fil-post fejn sar ir-rejat instabu biss l-akkużati. Intqal li ġew interrogati 3 darbiet u saru wkoll tfittxijiet fir-residenzi tagħhom sakemm inġabru biżżejjed provi biex jitresqu quddiem il-qorti b'rabta ma' dan id-delitt. Għalkemm l-avukat ta' difiża Dr. Joe Brincat istqar li waħda mill-akkużi kienet skorretta, il-qorti konkludiet li l-arrest kien ġustifikat skont il-liġi. L-akkużati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom u l-Maġistrat José Demicoli ma tatx il-ħelsien mill-arrest.